Sabiħ, ovvjament, aħna ħanatu r-rigal ta' xezir illi huwa hamper ta' prodotti xezir illi huma l-attus tiegħek. U ovvjament dejjem grazzi dawn il-prodotti qed jingħataw lilna mingħand l-MLR Imports u ngħidilkom grazzi. Għandna kantant ieħor illi qiegħed magħna u l ħajkun fuq dak l-istejġ il-kbir tal-Malta Song for Europe, illi huwa Mr. Aiden Kassar. Aiden ma għax inti dak l-istejġ nejm tiegħek u x'hekk Aiden Eva. Kif aħna? Allora, tajjeb, ta' mhux ħażin. Inti qed tajba wkoll issa. Aħna ma ifhimni meta jasal il-ġimgħa nkun ħossin aħjar għax ngħid ejja ħanħu naqra żgħira break. Allura nkun qiegħda naqra chillax anke l-programm illum mhux daqshekk impenjattiv. Kif tħoss qattaw il-weekend? Aha. Kont se ngħidlek, jiena nkun looking forward mhux għax biss għall-break tal-weekend, imma għax ngħid ejja l-istejġa oħra. Sa nibda ġimgħa ġdida ta' impenji ngħid imma waħda lesta. Fimt għalek nħobbu l-weekend. Isek speċi tista tala kapitlu ħa sa ċertu. Eżatt. Imma x'hemm il-Malta Song for Europe jew ħajtek hekk tajt ejja għamilt ġimgħa oħra ta' ħajti hekk. Taf għalfejn, no, għax għadek żgħir. Għax jiena meta tgħaddi li ġimgħa ngħid ilkemm għaddit malajr. Imma inti taf li qatt għandek x'timraħ fil-ħajja mhix vera. Perspettiva kif tara. Perspettiva differenti. Ejden, inti ktibt diversi kanzonetti għal dan il-festival, vera? Ejva, indi ħames kanzonetti, minn 22. Issa, met inti ħatkun ħat kanta wahda? Tkun tixtieq, għax inti xorta qed tagħmel ix-xogħol tiegħek għal ħadd ieħor, naħseb diffiċli għax qed tikkompeti miegħek innifsek dak qed nipprova ngħid. Ara, jibqa' l-fatt li l-kanzunetti l-oħra ktibthom jiena kliemu mużika, veri apparti l-kanzunetta tiegħi ritmu. Ktibt erba' kanzunetti oħra, total ta' ħamsa. Jibqa' l-fatt li huma kanzunetti tiegħi wkoll, jiġifieri ktibthom jiena kliemu mużika, huma l-babies tiegħi wkoll. Jiġifieri diffiċli ngħid nippreferi waħda mill-oħra, però hemm il-fatt ukoll illi din hija kompetizzjoni u fil-verità din 22 artist nikkompetu b'kanzunetti differenti kontra xulxin. Jiġifieri daqsxejn situazzjoni skomda anke għalija, però fija l-interpretazzjoni tal-kanzunetta. U kont se nistaqsi wkoll kif iddeċidejt li tażel dik li titkanta inti għalfejn iddeċidejt li tażel lilha u mhux waħda mill-oħrajn. Ara jiena l-ħames kanzunetti li ktibt erba' minnhom huma bl-Ingliż u l-kanzunetta tiegħi kollha bil-Malti. Jiġifieri dik kienet xi ħaġa li ħdimt għalija bħall-artist. Jiġifieri jiena wara s-suċċess li kelli sena l-oħra bil-kanzunetta naħseb fik. Ħsibt li tkun deċiżjoni għalija illi nidħol għall-Eurovision kanzunetta bil-Malti. In-nies qorew biċ-ċar illi kien hawnqa kbira dak tip ta' kanzunetti tar-radju, stil modern, post-modern, imma bil-lingwa Maltija. Marre tanka. Qed ngħid sew tnejn bil-Malti, tnejn u mbagħad hemm waħda ftit bil-Malti ftit bil-Ingliż u x'hekk. Ma nistax ngħid għax għadna ma smajnihomx il-kanzunetti. Ma jiena kelli opport naħseb eħe, naħseb tnejn hemm bil-Malti. Għax għandna qed nisimgħu siltiet ta' għalhekk naf. Sewwa, mill-slip itsider li hemm kanzunetti oħra bil-Malti, iva. Mela, naraw silta? Naraw silta. Klim li ma stajt najdlek għad Domni jett nsib daqxajn kuraġ Forsi jett mpoġġ il-klim il-lejla Tkun għalija Tfajt inna maġini ftit differenti jemmek u kol, Aiden? Iva, l-ideja t-tema tal-kanzunetta, t-tema tal-performance għanajtek u t-tema tal-vizual kollu tal-ritmu U għadan il-modern western, basikament. Xtaqna xi ħaġa illi meta tħares lejha, kemm meta tisma' l-kanzunetta, kif ukoll meta tħares lejha l-performance u tħares lejha l-video u l-promozzjoni, tkun tista' tarħab mod differenti mill-kanzunetti l-oħra kollha basikament. It stands out. Ta' speċi.
Mela, nawgura u lek ħafna, jina mandiċ dubju ħana ġon nħon il-taqaw sabata jasal festival, jirsa ta' tant, awguri gbar, Aiden. U jalla, jkollok ritmu sabiħ fil-weekend. Grazie, tanti jo forum sellem li tal-aspettaturi kolla ta' Television Malta. Grazie, grazie Aiden, nselmu lek. Grazie, nselmu.